Il-liġi tal-Unjoni Ċivili issa hija realtà minn wegħda elettorali fil-manifest tal-Partit Laburista għal waħda mill-liġijiet ta' pajjiżna. B'37 vot favur u 30 astensjoni, it-tielet qari ta' din il-liġi kien approvat mill-Kamra tar-Rappreżentanti u għalhekk lazza realtà. Ir-riżultat tal-vot kien milquh b'emozzjonijiet kbar fi Pjazza San George fejn inġabru persuni gej akkumpanjati minn qraba u ħbieb, magħhom attivisti kontra diskriminazzjoni u favur id-drittijiet tal-bniedem. Spikkaw il-kuluri tal-qawsalla u l-ferħ fuq l-uċuħ ta' dawk li issa qegħdin iħossuhom iktar ugwali Inħossni ferħan ħafna bħala persuna gej, jiena nifrelazzjoni f'10 snin u li issa nibda naħseb biex minn relazzjoni namila unjoni ċivili ma dak il-sieħeb tiegħi li inni 110 snin. Ħajkolli ħafna vantaġġi iktar fuq l-affarijiet għall-inqas mal-partner tiegħi nista' nkun equal bħal kulħadd, quddiem nista' niżżewweġ forsi nkun iktar komda f'ħajja tiegħi. Aħna fl-aħħar ħankunu rikonoxxuti bħala koppja miż-żewġa, iż-żewġna sena u nofsilu, ġifieri għalina. Ovvjament ħaj jfisser ħafna wkoll ferħ għal ħafna nies oħra li fl-aħħar jista' jagħmlu dak li jixtiequ, jiġifieri iż-żewġ. Eżatt, jiġifieri għadha filgħodu aħna ħanqumu bħala żewġ irġiel miż-żewġa u mhux ħbieb jew aħwa jgħixu flimkien u fl-aħħar in-nies jistgħu jħobbu min iridu. Qabel ittieħed il-vot li Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif dan il-vot kien hemm minħasel idu u tenna li l-konsens mal-oppożizzjoni ma setax jintlaħaq għażin li qed tnaqqas mid-drittijiet. Sur President, illum huwa jum li fih jingħażel il-passat mill-futur, il-kliem mill-fatti. Il-Prim Ministru fakkar kif din il-kisba saret fl-ewwel sena ta' gvern ġdid. Anke aħna xtaqna li din il-liġi ilha li għaddiet. Il-ħmerija li ma konniex fil-gvern għall-aħħar 25 sena. U allura f'sena qegħdin inwasslu għal din il-liġi storika illi illum permezz tagħha qed ngħixu il-bidla. Muscat enfasizza li l-gvern kien qiegħed jaġixxi b'konvinzjoni. Tant wara jiem ta' silenzju l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għamel konferenza qabel il-vot. Simon Busuttil insista li l-pożizzjoni komunikata minnu hija l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista u meta mitlub jikkummenta dwar kummenti ta' esponenti tal-partit li esprimaw nuqqas taqbil mal-pożizzjoni tiegħu Busuttil wieġeb hekk. Il-deċiżjoni tieħdet mill-grupp parlamentari. Il-grupp parlamentari ser jastieni l-lejla b'mod kompatt. Ġifieri inti tinjorhom il dawn l-esponenti. Id-deċiżjoni tieħdet mill-grupp parlamentari. Intant anke jekk l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qabel mal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-fatt li koppji gej għandhom jingħataw id-dritt japplikaw l-adozzjoni, għal Simon Busuttil il-Partit Nazzjonalista illum għamel pass il qudiem. Naħseb li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-fatt hija pass il qudiem. Fl-istess ħin qal il-Partit Nazzjonalista għandu riservi dwar l-adozzjoni irrikonoxxa għal darba tnejn li din diġà teżisti. Nafu wkoll illi b'mod individwali illum diġà possibbli illi ssir adozzjoni minn persuna individwu illi hija gej. Ftit sigħat wara dan id-diskors, il-folla fi Pjazza San George laqgħet b'żapprovazzjoni l-pożizzjoni ta' Busuttil u l-grupp parlamentari tiegħu.